Action! Qalbi, rajt jew. Qalbi. Ħadd pjaċiru li kla tax-xogħol il-bieraħ. Ijara. Claudia. Kemm ħadd pjaċir. X'tagħmilli? Ara x'par żejżit għandek. X'inhu ma daw? Ma nafx qed tgħid. Ma tafx qed tgħid. La. Ħares. Aqbad il-mobile bidejk. Aqbad il-mobile bidejk. U iftaħ il-messaġġi issa qudiemi. Għanna ra x'ħat tagħmel. Ara kif ħat taħrab minna di. Claudia. Mhux vera. Claudia l-kollega. Photoshop. Ilek għalija inti. Photoshop. Ilek għalija inti. Ara vera. Wiċċek tistħi li iftaħ il-messaġġi rridek taqrahom li. Ma nafx qed tgħid. Iftaħ il-messaġġi. Ħankisru l-mobile inkella, iftaħ il-messaġġi warahom li issa rrid nismagħhom. Tgħidilha l-Claudia, ejja ħanisma' kemm għandha żejżit sbieħ u kemm għandha sor miġennek. Ma jagħmilek xejn tiegħi? Le, kemm ilna flimkien, dik kienet kollha kemm hi rexta. Għax kelli fucking naqleb bilek biex noħu reazzjoni minn għandek. Dejjem ix-xogħol qatt ma tesisti, ma dekx tesisti inti. Mindu ħadd il-promotion xejn. Mhux ovvja. Mhux hekk kollox madu kollox fuqek ukoll, int fik biss taħseb. Wara. Fik biss. Di mhijiex fuqi, di fuqek. It's all about you. It's all about Għalaqlu, ġbi, għalaqlu. U nħallik toħroġ waħdek u ma ngħidlek xejn. Le, xejn ma tgħid, xejn ma tgħid. U ma noqgħodx nibatlek fejn intu kemm saddu għax nafdak. Taħseb li ma nafx ma tibgħatx. Għax toqgħod tagħmel waħdek,